tal-Ispiritu s-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Nġbarna fl-imkien hawnhekk fid-dar ta' Marija biex flimkien niċċelebraw din l-Ewkaristija, din it-talba ta' ringrazzjament lill-Alla. Biex inkunu denji jien u intom nitolbu l-mulej jaħfrilna. Se nofru il-Quddisa għall-irwieħ ta' Giuseppi u Toni Kutajja. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħnina. Int kollok tiba mal-midinbin u taħfrilhom Kristu ħnina. Int l-avukat tagħna quddiem Alla il-Missier mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti turi d-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq it-tajba u bekk tgħinhom jerġgħu jsibuha. Għamel li kull min jistqar li hu nisrani ibiet minnu kull ma jtebba dan l-isem u jfittex biss dak li jagħmillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix bisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien Musè u Aaron għamlu dawn l-ġubijiet kollha quddiem il-Farun. Imma l-mulej webbes qalb il-Farun u dan ma telaqx lil Iżrael mill-art tiegħu. Il-mulej kellem lil Musè u lil Aaron fl-art tal-Eġittu u qalilhom: dan ix-xahar ikun għalikom l-ewwel fost ix-xhur, ikun ilkom l-ewwel xahar tas-sena. Kellem lil-ġemma kollha ta' Iżrael u għajdilhom: fl-10 ta' dan ix-xahar kull wieħed minnkom jieħu ħaruf kull familja, wieħed kull dar. Jekk il-familja tkun żgħira wisq biex tikluh kollu, wieħed jieħu l-ħaruf flimkien mal-ġar tiegħu, l-eqreb l-endaru, skont in-numru tan-nies, skont kemm kull wieħed jiflaħ jiekol, hekk tqisuh il-ħaruf. Il-ħaruf ikun bla difett, raġel ta' dik is-sena. Tistgħu tieħdu min-naċ jew mill-mos. Intom iżommuh sal-14 ta' dax-xahar, meta l-ġemma kollha ta' dar Iżrael toqtlu bejn inżul ix-xemx u d-dlam. Imbagħad jieħdu mid-demm tiegħu u jroxxuh fuq il-ġnub u l-blata tal-bibien ta' djar fejn ikunu se jikluh. F'dik il-lejla għandhom jieklu l-laħam mixwi b'ħobs bla ħmira u b'ħaxix mor. Tieklu xejn minnu nej jew molli fl-ilma imma mixwi, rasu, riġleħ u l-ġewwieni, u tħallu xejn għal filgħodu, kull ma jibqa' għal filgħodu aħarquh. U tikluh hekk, għaddejkom imħażma bil-qorq f'riġlejkom u l-ħatar f'idejkom, u tikluh bil-għaġla. Din hi il-mogħdija tal-mulej. Għax dak il-lejl jiena ngħaddi mill-art tal-Eġittu u nidrob il-kull min hu l-ewwel fost l-imweldin fl-art tal-Eġittu, bnedmin u bejjem, u nagħmel ħaq mill-allat kollha tal-Eġittu. Jien Jaħve, id-demm ikun bħala sinjal tagħkom fuq id-djar fejn tkunu, u jien x'ħin nara id-demm nibqa' għaddej. U ebda marda ma tiġi teqritkom meta jien nidrob l-art tal-Eġittu. Dak il-jum ikun għalikom jum ta' tifkira u intom tħarsuh bħala festa tal-mulej. Iżommu din l-osservanza bħala liġi għaż-żminijiet kollha li ġejjin. Il-kelma tal-mulej. Nolli il-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Nolli il-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej. Xirrot l-mulej għal-ġid kollu li jagħmel miegħi
nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Għażiża f'għajnejn il-mulej hi il-mewt tal-ħbieb tiegħu. Jien għaddej tiegħek, bin il-qaddejja tiegħek, int ħallejtli l-irbit tiegħi. Nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Lilek noffri sakrifiċċju ta' rat il-ħajr u isem il-mulej insejjaħ. Intemm lill-mulej il-wedit tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu. Nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Alleluja, alleluja, alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Darba waħda is-sibt Ġesu kien għaddej minn għalqa miżruwa. Issa lid-dixxipli tiegħu ħadhom il-ġuħ u bdew jaqtgħu iż-żbul u jikluh. Imma rawhom il-Fariżej u qalulu ara id-dixxipli tiegħek jagħmlu dak li ma jiswiex nhar ta' sibt. U Ġesu qalilhom ma qrajtux x'għamel David meta kien bil-ġuħ u dawk li kienu miegħu, ma qrajtux kif daħħal fid-dar ta' Alla u kiel il-ħobs tal-preżenza ta' quddiem il-mulej li laqgħu u lanqas dawk li kienu miegħu ma kienu jistgħu jieklu minnu imma il-qassisin biss. Jew ma qrajtux fil-liġi li nhar ta' sibt il-qassisin fit-tempju jiksru s-sibt bla ma jonqsu. Ngħidilkom li hawnhekk hawn min huwa aqwa mit-tempju. Li kieku kontu tafu xi jfissru l-kelmiet ħnina rrid u mhux sakrifiċċju, ma kontux tikkundannaw lil min hu bla ħtija, għax bin il-bniedem huwa sid is-sibt. Il-kelma tal-mulej. Ma nafx nensa nibda. Tantaw qarri sabiħ kemm l-Antik Testament, il-ħaruf tal-Eid u kemm din is-silta tal-Vanġelu, ħana nagħmel ħsieb fuq il-Vanġelu. X'nifhmu? X'jiġi f'moħħna? Meta ngħidu il-ħobs tal-preżenza. Il-ħobs tal-preżenza. X'tifhem dik l-espressjoni? Xi tfisser dik? Fit-Tempju ta' Ġerusalemm, barra l-ptieħi kien hemm żewġ tikmamar, allura magħluqin kamra. Waħda u mbagħad l-oħra ta' warajja. Ħanitkellem mill-ewwel kamra, mill-ewwel orfa. X'kien hemm ġo din il-kamra? 3 affarijiet. Il-gandlier, il-kandelabru b7 frijej. Il-numru 7, numru perfett, dejjem jixelu. Artal. Fil-kantunieri tiegħu kellu l-qrum. Artal, fejn jidħlu jinċensaw. Ftakru f'Zakkarija. U kien hemm mejda tawwalija, indurata, sabiħa. U fuq din il-mejda kien hemm 12 il-ħobża. 12. Kull ħobża kienet tfisser tribù.
12 tribu, mena 12 ħobża. it-tribu Levi, Ġuda, Zabulon, Izakkar, Manasse, Neftali, Giuseppi, Benjamin, 12. Kull ħobża. Issa hawnhekk jgħid preċeż jieklu il-ħobż tal-preżenza li kien il-qudiem il-mulej. Issa dan kien ħobż għaddejs. Kien idum fuq din il-mejda l-ħobż ġimgħa minn Sibt sa Sibt. U kienu jibdluh il-qassisin. Il-Leviti imma aktar il-qassisin jgħinuhom. Ġifieri il-Sibt jippreparaw 12 ħobża oħra, ineħħu dak il-ħobż, hemm min jgħidu l-ħobż tal-wiri. U jpoġġuhom hemmhekk għal-ġimgħa u jikluhom biss il-qassisin għax kien ħobż għaddejs. Wara ġimgħa ġifieri tikollok snienek tajbejn wara ġimgħa. Mhux kuljum. Fadi kors il-ħobż mill-għada tarmieħ. Għax diem mill-lum għal-għada armieħ. Imsiken il-dawk li huma bil-ġuħ. Imsiken. U aħna narmu. Imma insomma, dan diskors ieħor. Jikluh l-qassisin. Il-ħobż tal-preżenza. Għaliex? Għax il-ġewwa minnu mbagħad fil-kamra l-oħra kien hemm l-arka tat-Testament il-qadim. U l-arka tfisser Alla preżenti magħna. Mena l-ħobż qiegħed quddiem l-arka, mena l-ħobż tal-preżenza li kien għalinna hawnhekk il-ħobż li kien quddiem il-mulej. Issa, dan fil-qosor, ġrat storja fl-Antik Testament. Darba David, ħan nirreferu għal-Vanġeli, kien għaddej bin-nies, aktar soldati, u tawhom il-ġuħ. U mar fejn il-qassis Abjatar, u David għallu in-nies tiegħi bil-ġuħ, se nitemewwa. U l-ieħor għallu jien dan il-ħobż biss għandi, dan it-12 għallhom ma jistgħux jikluhom in-nies tiegħek. Dak il-qassisin biss jistgħu jikluhom. Għaras qal li la David u lanqas in-nies ma setgħu jieklu minnu, imma il-qassisin biss. Imma David insista, għallu l-irġiel tiegħi bil-ġuħ, ma nistgħux nħalluhom bil-ġuħ. Il-ġuħ! Namlu exception. U Abjatar għallu iva. Imma staqseħ domanda, mhix miktuba hawnhekk, fl-Antik Testament miktuba din l-istorja, għamillu osservazzjoni, għallu imma biex nurikom kemm jiġbaħ dan il-ħobż lill-Ewkaristija. Għallu isma' David, ismela. Għallu imma l-irġiel tiegħek safjej. L-irġiel tiegħek jistħoq ilhom, misemgħu xi profondità jistħoq ilhom jieklu minn dak il-ħobż għaddejs jew le. Kienu jistħoq ilhom nagħmel exception u nagħtihom jieklu minnu. Kienu ma jistħoq ilhomx min issa nagħtihom. U David wieġbu għallu meta s-soldati tagħna joħorġu għal-gwerra ikunu safjin f'ġisimhom. Mena jistħoq ilhom, mena nagħtuhom jieklu. Issa Ġesu, għax kollox marbut, kollox katina, Ġesu, meta l-Farizej għalulu dan id-disċipli tiegħek, l-apostli tiegħek, kif jaqtaw il-żbun, konna nagħmlu hekk ara, kummissjow, u mbagħad farfrow
il-karfa t-tejr u kollok żbul għam sabiħ fidek u tieklu. Ħobs pur ismu. Għallu il-Farisej il-Ġesu għallu kif l-apostli tiegħek jikslu s-sib li jaqtaw żbul u jikluh. U Ġesu fakkarhom fl-istorja li semmejtilkom jien ta' David. Imma mbagħad tawhom it-tagħlima għallhom kunu għafu li jien aqwa mis-sibt. Bin il-bniedem huwa sid is-sibt. U talmu jien ħniena rrejt li tħennu, li tgħaddru, li taħfru u mhux sakrifiċċju, mhux tmur titla fuq dak l-artal fit-tempju taħraq lil bodbod u n-naġa u l-ħaruf. Sagwa wkoll imma ma dawk irid ikun hemm il-ħniena il-maħfra u tikam jibsa ħniena rrid. Għax kieku tagħmlu hekk ma tikkundannaw lil ħadd. Ejjew nitolbu l-mulej biex aħna meta jkollna xi inkwiet ma' sħabna ninsew, naħfru u nħennu. Ħalli hu iħenn għalina. Bil-wifqa. Ħuti jeżies ejjew nresqu dan it-talb tagħna lill-mulej. Għal dawk li għandhom ir-responsabilità li jxandru l-Vanġelu biex dan jagħmluh bil-ferħ nitolbu. Għal gvernijiet biex jimxu bil-ħniena mar-refuġjati u mal-immigranti nitolbu. Għal dawk li għalihom qegħdin noffru dan is-sakrifiċċju u għall-irwieħ biex tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Nitolbu ħuti l-eżies biex ikun hemm il-paċi fil-art imqazza mod speċjali f'Gaza. Nitolbu. Dawn it-talbiet mulej jinresquhomlok permezz ta' ommok u Omna Marija int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Ħares mulej lejn l-offerti li l-Knisja qed tagħmillek hija u titolbok u għamel li l-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nitżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa wsira tas-sew mulej Misser Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħaj. Għat li semma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħaj. Għax jekk il-ġeħ ma nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu ma' tajja tal-Anġli u b'ferħ kbir intennulek Qaddis. Mulej Alla tal-Eżerċit ismewwietu l-art Osanna. Imbirek, Osanna,
Qaddis tassew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs radlek il-ħaj qasam tal-dixxipli juqal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Sinjur tiegħi u Alla tiegħek. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tali d-dixxipli juqal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddejja tiegħek Giuseppi u Toniku Tajjar. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema ħobżna ta' kuljum għatina aħfrinna dnubit bħalma naħfru l-minu. La daħħalniex fi tiġrib, għalista nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-demm. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li neħki dnub ta' dinja en jinaħna mistidna għal dil-likla ta' dan il-ħaruf. Ma jistħoq lix li tidħol iżda jgħid kelma waħda.
Ejjew nirringrazzjaw il-Ġesu għal dan is-sakrifiċċju tal-qudiesa li ċċelebrajna flimkien u għall-kelma li smajna tiegħu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla. Nitolbu. Riċivejna mulej id-doni tiegħek. Nitolbuk li nersqu sikwit lejn dan is-sagrament biex ikabbar fina il-qawwa għas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Slim għalik Marija bil-grazzi mnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba. Madonna ta' Pinu,